għax jien ma nsibx imma hemm li ma jifhimnix. Ma nieqaf qatt imma xogħli m'hemmx las x'nilbes hawn ġew lanqas biss nagħti każ mal-mejta l-aħħar li mpoġġi nkun jien imma nitaxxaq narana flimkien. Ma ngerger qatt il-lest il-qadim minn qalbi kuljum. Ma nafx imdejt wis anqas naf kemm fatal li ndum. Psikoloġija jien qatt ma studjajt biss meta mdejja issibni warajk. Ċertifikat ta' tabiba m'għandix biss meta timrat tarani ndur bik. Jien ma naħdimx ma' nieqaf qatt festi m'għandix tanqas issibtu l-ħadd. M'għandix karriera għax ħadd dan l-irwol. Jien ma naħdimx ma nagħmel hemm xogħol. Jien ma naħdimx ma kollox nagħtik. Jekk ma jinxejjina kollox għalik bejn tal-ħitan nix għalik huwa sar. Jien ma naħdimx għax mara ta' dar. Leave m'għandi qatt nibqa' għaddejja marita u minix. Jekk bla aptit qatt ma nistrajka għax jien m'għandix. Bonus m'għandix u ma nipprotestax. Qatt ma navvanza biss ma jimpurtax. Xogħli bla ebda kundizzjonijiet u jekk ħajjejt nibqa' dejja fiskiet. Jien ma naħdimx ma nieqaf qatt festi m'għandix tanqas issibtu l-ħadd. M'għandix karriera għax ħadd dan l-irwol. Jien ma naħdimx ma nagħmel hemm xogħol. Jien ma naħdimx ma kollox nagħtik. Jekk ma jinxejjina kollox għalik bejn tal-ħitan nix għalik huwa sar. Jien ma naħdimx għax mara ta' dar. Jien ma naħdimx imma nixtieq li tapprezzawni aħjar. Ma jimpurtax l-aqwa li naf illi tinstabu kuntenti f'dik dar. Grazzi. U fl-ewwel post, daqsxejn eċitament, sezzjoni B, lingwa Maltija, Xirraja Bużuttil.